illi timplika bniedem, illi ikun fil-prezenza ta' 5 mitruħ, ta' 6 mitruħ, ta' 50 ruħ mitruħ. U timplikaħ f'omiċidju volontarju għaliex sempliċiment inzerta jista' jkun illi kien hemm xi ħadd hemmhekk. Hija ridikola. Insaqsi, għaw xi ħadd minna l-koll li jista' jeskludi illi xi darba partikolarment dawk illi huma avukati. Right? Illi xi darba ma rċevewx xi telefonata minn xi persuna illi m'għandix kondotta tajba. Jiena ma nafx kemm iltqajt ma' kollegi dan l-aħħar ġimgħatejn tlieta f'tiġijiet. Fil-griżmi, fil-praċetti, niltaqa' magħhom ħafna. Dan ifisser illi niltaqgħu hemmhekk biex nitkellmu, biex niltaqgħu li konna xi pre-arrangement illi npoġġu bil-qiegħda u niftehmu fuq xi ħaġa.